I had a dream the other night. Minħabba li l-filming ta' drama għal televizjoni kellu jqaf ħesrem, jiena spiċċajt ma' impenni u deċidejt bħal ħafna minnkom li kemm jista' jkun noqgħod id-dar. Kwarantina preventiva. Noħroġ biss għal bżonnijiet essenzjali. Daw ċirkostanzi kolli nieħu break twil. Anke wiċċi, tajtu break ukoll. Coronavirus affettwat lil kulħadd. Jiena m'iniex eċċezzjoni. Ir-riżulta li jien pożittiv. Ma laqgħatx il-virus, jiena pożittiv mentalment. Għax jiena għandi fiduċja kbira fit-tobba, fin-nurses u dawk kollha li b'xi mod ieħor qegħdin jikkumbattu dan il-virus bisħut. Jiena pożittiv għax nemmen li Alla l-imbierek ma ħnissi abbandonana. Imma aħna rridu nagħmlu l-parti tagħna wkoll. Rridu nagħtu każ u nobdu l-istruzzjonijiet li jkunu qegħdin jituna l-awtoritajiet ikkonċernati u ma noħorġux mid-dar bla bżonn. Ħadd ma jieħu pjaċir jingħalaq ġo daru, imma wieħed aħjar ma jirriskjax. Kemm għalih personali u anke għal dawk kollha li huma vulnerabbli bħat-tfal, il-morda u l-anzjani. Malejja ma nkunux egoisti u idioti, nkunu iktar prudenti u nagħtu s-sem tagħna kollha kemm aħna. Jiena pożittiv li din il-battalja nirpuha u se nirpuha. Imma mhux waħedna. Waħedna ma nista' nagħmlu xejn. Ma flimkien, iva, flimkien nistgħu.